Malta u iċċina laħqu ftejm dwar skambji kulturali. Il-ftejm kien firmat mill-Ministru għal-Kultura Owen Bonnici u l-Viċi Ministru tal-Kultura ċiniż. Fl-2018 il-Belt Valletta setkun il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura fil-waqt li ċina setkun tkun et-izzom it-titlu et ta' Kapitali tal-Kultura tal-Azja tal-Vant. Għal daqstand bil-ftejm, iffirmat iż-żewġ pajizi se kollaboraw fl-imkien fil-qasam kulturali u se joffru aktar opportunitajiet għall-artisti, partikolarment dawk Maltin. Il-ċermen ta' Valletta 2018 Jason Mikallef tkellem dwar l-importanza ta' dan il-ftejm. U din il-kollaborazzjoni li għaddeja biex il-ħakna l-ftim ta' dal li ġie firmat minn Ministru tal-Kultura, Malti u l-Ministru tal-Kultura ċiniż, iħares il-qoddim biex ikunem sensila ta' t importanti ħafna u exchanges bejn artisti f'kull sens fil-forum wisa kolla tal-kultura bejn Malta u ċina u anka l pajzi l oħra li semmejt South Korea u Ġappun l għadun pass pozittif ħafna u nħares il-qoddim biex din il kollaborazzjoni kompli u toħroċ aktar fid-der tal 2018 Il-Ministru Owen Bonnici qal li l-Gvern Malti ilu għaddej blaqat u kollaborazzjoni mal-Gvern Ċiniż sabiex il-qasam kulturali kompli saħħa u artisti Maltin ikollom aktar opportunitajiet. Il-Viċi Ministru tal-Kultura Ċiniż għal li jinsab disfat b'dan il-ftehim u esprima x-xewqa tiegħu li fil-futur ikompli jaħdem -ah mal-Gvern Malti.